Huwa evidenti li l-iskandlu tal-Montenegro qasam il-kabinet ta' Robert Abela bil-Prim Ministru jibqa' jiddefendi l-azzjonijiet ta' Joseph Muscat. Minkejja li Abela qed joħroġ onqu għal Muscat, mhux l-istess qed jagħmlu numru ta' ministri fil-kabinett fosthom Michael Falzon li għall-mistoqsija diretta tagħna dwar Joseph Muscat dawwar id-diskors fuq il-Partit Laburista biex żgur ma jgħidilniex kif verament iħossu bl-eks Prim Ministru fil-Grupp Parlamentari Laburista. M'għandix dubju li sakemm inkun għadni fuq din l-art nibqa' dejjem komdu fil-Partit Laburista. Joseph Muscat. Inti staqsejtni kienx komdu fil-Partit Joseph Muscat. Jiena fil-Partit Laburista komdu dejjem. Dikka l-lealtà tiegħi hija bla kondizzjoni. Mid-deal tal-Wind Farms fil-Montenegro li warajh kien hemm Joseph Muscat u Konrad Mizzi, is-sit ta' 17 Black, Jorgen Fenech, daħħal 4.6 miljun euro fi profitti. Dan ħareġ minn evidenza svelata mill-Aġenzija Reuters u mit-Times of Malta. Skont il-Ministru Falzon, dan id-deal qatt ma kien diskuss fil-kabinett u allura wieħed jistaqsi kif u għalfejn. Dan kollu sar minn wara dar il-kabinett meta x-xiri tal-Wind Farms fil-Montenegro sewa l-miljuni mit-taxxi tagħna. Min kien jaf allura b'dan, għax ta' kien xi ħaġa kbira. M'għandix inżid diġà għadlek bħalma il-kollega tiegħek qegħdin jiktbu. Id-diskussjoni fuq dak il-każ qatt ma saret fil-kabinett. Sa issa għadu mhux ċar x'tip ta' investigazzjoni saret mill-Pulizija dwar dan id-deal skandaluż. Jidher iżda li f'dan kollu iddaħlu anke l-Europol xhieda ta' kemm huwa gravi dan l-iskandlu li fihem imdaħla direttament Kastilja.